Il-gvern ffirma ftehim mal-Fondazzjoni Sebħ li kienet magħrufa bħala l-Fondazzjoni hija li permezz tiegħu se jagħti għajnuna ta' kważi Miljun u nofs ewro għal 3 snin. Il-Public Social Partnership ġie ffirmat dalgħodu f'Dar Sagra Familja f'Ħażabbar, waħda mill-erbat idjar li se jkunu qed jibbenefikaw minn dan il-ftehim. Din id-dar tilqa' fih ħdan tfal li jkunu għaddejjin minn sitwazzjonijiet negattivi fl-ambjent naturali tagħhom. Hawn jingħata servizz u appoġġ kbir lil tfal u adolescenti li sfortunatament jispiċċaw vittmi mingħajr ebda ħtija bil-konsegwenza li jkollhom joħorġu minn dak l-ambjent. Is-Superjura ta' Dar Sagra Familja, Swor Bernardet Galja, qalet li d-dar tilqa' fiha aħwa ta' koppji li jkunu għaddejjin minn diversi problemi soċjali. Ġeneralment qed nippruvaw inżommu siblings aħna flimkien l-aħwa. Fil-fatt il-kmamar samnihom 2 it-tfal, 2 u waħda bit-tlieta biex l-aħwa nżommuhom flimkien. Dan flimkien ma' użanzi oħra sabiex l-ambjent li jsibu ruhom fih it-tfal ikun mill-isbaħ u denju ta' familja. Ewwel ħaġa li kienu għamlu mill-uffiċċju kienu nbidel il-kelma istitut. Dik ma teżistix. Aħna dar. U d-dar hija home. Ġifieri l-ambjent nippruvaw li nżommuh ambjent ta' dar, ta' familja. Waqt li ffirmal tal-ftehim, il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon qal li dan il-ftehim se jgħin b'mod b'saħħtu ħafna biex il-Fondazzjoni jkollha r-riżorsi biżżejjed biex tieħu ħsieb il-kura ta' 41 tifel u tifla. Huwa ftehim li ħajkopri 41 post għal tfal li ma jkunux baqgħu għal xi raġuni oħra fil-familja naturali u nista' ngħid li dan huwa wieħed mill-ikbar public social partnerships li għandna. Dr. Falzon qal li l-ftehimiet bħal dawn ikomplu jassiguraw li l-ebda tifel u tifla ma taqa' lura u tikber f'ambjenti li kemm jista' jkunu huwa simili għal dak fejn jkun hemm trobbija ta' familja normali. Il-Ministru qal ukoll li din is-sena hemm żieda ta' madwar 25% fl-allokazzjoni għal dan il-qasam. L-impenn tal-Gvern huwa ċar fejn jidħol dal-qasam jekk ħares biss l-allokazzjoni tal-budget wieħed isib żieda ta' 25% in one go, ġifri f'daqqa. Kien budget ta' 10 miljun euro fis-sena u llum tela għal 12 miljun punt 5 fis-sena. Dr. Falzon ħabbar ukoll li fit-tmiem din il-ġimgħa se jidħol tibdil konsiderevoli fejn jitlu drittijiet ta' tfal permezz tal-pubblikazzjoni tal-liġi tal-protezzjoni ta' tfal. Qal li l-Gvern qed jagħmel minn kollox biex it-tfal jgħixu ħajja il-bogħod minn abbużi fiżiċi u psikoloġiċi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.